Il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma nediet pjattaforma innovattiva diġitali sabiex il-pubbliku u investituri ikunu jistgħu jsegwu l-progress ta' proġetti iffinanzjati mill-ewwel Green Bonds f'pajjiżna. Dawn il-fondi li jiffinanzjaw proġetti ekoloġiċi fil-pajjiż huma l-ewwel tax-xorta tagħhom u se jkunu qed jimmaturaw fi żmien 10 snin b'rata ta' imax ta' 4.25%. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Enerġija Miriam Dalli u l-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma Karl Cilja waqt żiara fuq wieħed mill-proġetti finanzjati mill-Green Bonds. Intqal li brabta mal-Green Bonds li ammontaw għal 25 miljun euro diġà kien hemm nefqa ta' 7 miljun euro u sal-aħħar tas-sena se jkun hemm 2 miljuni oħra. Dan ifisser 36% tal-fond oriġinali. Il-ġurnalisti preżenti ġew mistiedna wkoll iżuru x-xogħol li għaddej fuq is-saqaf tal-ġibjun li jinsab f'Ħalluqa fejn qed jiġu installati aktar minn 1300 panella solari. B'investiment li joqrob in-9 miljun euro l-proġett jiġġenera madwar 1.1 miljun kilowatt fis-sena, ekwivalenti għall-enerġija mitluba minn 250 dar. Sa dan it-tant il-Kap Eżekuttiv Karl Cilja spjega li l-għan tal-korporazzjoni huwa li jiġi produċut l-ilma bl-aktar mod sostenibbli. Hawnhekk semma l-eżempju ta' Hondo ir-Rumien. Għadna kif nedejna sentejjilu impjant tal-Versus Moses Tawdes Hondo ir-Rumien illi mhux tal-li jagħmel għawdex indipendenti tal-li huwa l-aktar impjant effiċenti fid-dinja. Fejn għandna tnaqqis enerġija b'24% minn Versus Moses konvenzjonali, impjant illi bieħerbaħna l-Energy Globe Awards tajjeb li ngħidu, impjant illi juża 2.8 kWh biex nipproduċu metru kubu ta' ilma. Dan meta mqabbel ma' industry standards ta' 3-4-5. Dan fil-waqt li jaċċenna l-ċifri records li laħqu fl-aħħar snin fosthom li din is-sena leakages tal-ilma tnaqsu b'2%. Ċifra rekord oħra li semma kienet dik li f'dawn l-aħħar 3 snin raw tnaqqis ta' 30% tal-klorin fl-ilma. Is-servizz ta' New Water ukoll raw 1.6 miljun metru kubu ta' ilma biex dan jagħmlu tajjeb għalih il-bdiewa Maltin u Għawċin. Min-naħa tagħha l-Ministru Dalli sostniet li l-pjattaforma tal-Green Bond se tippermetti lil kulħadd isegwi l-progress ta' inizjattivi differenti f'ħin reali. Irrimarkat li dan huwa pass favuri trasparenza u l-governanza tajba. Il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma kienet l-ewwel utility company mhux biss f'pajjiżna, però anki fl-Unjoni Ewropea li ħarġet il-Green Bonds. Konna sorpriżi wkoll bl-interess li kien hemm min-nies għaliex f'temp ta' ftit sigħat dawk il-Green Bonds ġew sottoskritti mal-ewwel b'mod partikolari minn investituri individwali. Issa ridna li mmorru pass oltre minn hekk biex min investa flusu fil-Green Bonds jara li flusu ġew investiti f'dawn il-proġetti li huma ambjentalment sostenibbli.